Nis-senjilkom, senjuri, nir-ingrazzjakom li jettisegwu il program l-lum. Ninsabu fil-parlament ta' Malta. Ġejna ninta' ma' l-onorevoli David Aġus li huwa deputy speaker u sajda warna ma' l-parlament biex naraw kif jahdem il-parlament ta' Malta. Grazie ħafna, David. Bil-qalb kolla u oh, ovjament ġobdan il-parlament li bħalissa ninsabu fil-kamra tal-oppozizjoni, nkun istonu rikom kem il-ċember, il-kamra fejn aħna niddiskutu diskutu l liġijiet, pero għanka fejn nżommu id dokumenti importanti li għandu pajizna, pero li għandu kol il-parlament maħti li jmorru anke uħut s sasnin il-bot mill tal-parlament li għanna zewġ binjiet, u għahda amministrazzjoni l-amministrazjoni, u għan uħra u koll fejna għanna ċembru. Bella ħjar nipqaw sejri nissa, billi nuzaw ovjament il-kard -il mm -hmm. u kunu nistaw nitlu fil-parlament okay. ta' Malta mm -hmm. u nkunu nistaw kol nitlaw.

هونيك ليه هو الكاميرا <applause> فين نخدموا احنا دنيا فين ينادوا لجيت جيت تاع فين يصيروا وانكا؟ الدسكوسيوني تو دباتيتي يا جو مستدنين امبورطانت في البرلمان مالتنا على وان من Għawn huwa s fejn ipoġġi l-speaker. Ġifinti pala deputy speaker tkun bil-edawe. U jena meta Mr. Speaker jew ikollu xoli jgħu jew ma jkunx f-pajizna, jiena ovvjament bil-kard tijaj nkun nista nitħol għawnek u nitċerja s-seduta propju minn fuq dan. S-sidġu. Meta ma għadux kwieti, deputati għanna l martello kollu. Bataċċi t-tusa, drabi naħat iġibu ruħom tajjeb. Fil-bidu ta' din seduta dejjem aħna kull min ikun fil-kamra jom bil-wifqa biex inkunu nistgħu ngħidu it-talba tal-bidu. Li anke fil dokumenti qiegħda miktuba li kienet ilha ssir, anzi kien ġikinx il-kappillan biex jgħidha, però llum jaqra il-Clark of the House li jkun qiegħed propju fis-siġġu li għandek ħdejk iż-żewġ Clarks ġeneralment jew il-Clark jew l-assistenti jew ikunu bil-qiegħda. talba Għat-talba li għija miktuba fuq s-sending orders taħna li dejjem dajem t-naqqa li stess wahda biex ovjament il mulejja jgħati n-addon biex naħamlu l na i -i li liġijiet f-pajizna. Imbat ikonna il-minuti ġveri għara ikonista ikoll il-kopja tal-minuti u tiġi approvata narak kemx m-żewċ naħat tal-kamra xieħat li għandu xie diffikulta partikolari fuq il-minuti jek ma jkun xem jiġu iffirmati u naddijom l clark of the House. Imbat l ewwel parti tal-Parlament ija dik li il mistoqsijiet parlamentari. Li konna il mistoqsija li ġeneralment kun jim minnaħa tal-Oppozizjoni jew minn backbench minnaħa tal-Gvern li tkun diretta lil-Ministri. Għawnek ovvjament t-tizzom naqra il-ħin, ġeneralment il-oppozizjoni u l-backbench kollu ħafna domandi, u għallura l-ministri niprofa li nara li ma jħadux ħafna ħin fit tweġiba taħħom, għal-kem tara li l-ministru rispondi b'tali imot li muxa t-jahli l-ħin tal-kamra kif ġeneralment ma jisirx allura nkunu jistaw jiġu mbagħad it-tieni domanda, tielet domanda, u ħafna drabi jkun domanda supplementari. Huwa naqra ħin li għall-speaker kemm għalija kif ukoll għall-Dr. Angelo Farrugia, u l-iktar kważi xi moment li kun diffiċli fit-tmexxija tal-Parlament. Kont attiv ħafna f'dan ir-roll. Dalaħar. zgura lix imbat bħala Deputy Speaker, mhux biss jiena nibdel lill speaker meta għanna chamber kif qed tiltaqa' il-Kamra għad-dibattiti u mbagħad wara li kollok il-mistoqsijiet parlamentari kollok il-papers laid jew xi mozzjoni jew inkella xi stqarrija u mbagħad jibda d u mbagħad l-aġġornament. Dek hija seduta normali. Imma meta jkollna ix tal-budget, ix tal-budget l-speaker ma jistax jibqa' speaker hu. Irid minn fuq is-siġġu, litteralment, ġifiri, jinżel fejn eħat inti, u namlu dan il-parlament Stadju ta' kumitat. U tiddiriġi minn fuq dan il-sidġu, again, bil-kard, tidħol, għalix, sanajt l-kall dik il-kardu kol, tidħol u tmexxi sedu ta' bħala kumitat. Iġifiri, meta ħna għaddejna id-debate tal-parlament u ikun il-ministeru tal finanzi per eżempju, un-bat jieġi għal-stadju ta' kumitat, l-stadju ta' kumitat jisir minna unek. Anka meta, per eżempju, il-budget fil-voti tijaw dak jaddi minnaw. Imbat meta jaddi, jiena inqum minnaw nek u jidħol l-speaker u nirrapportalu. U najdu xe kunġara vdik s-seduta. Allura, il-deputy speaker... Ġifin sektaħ dem pala Iva. U aħna għazilna u koll li jekkal raġuni. Jiena jew l-speaker mankunux fil-pajis jew nkunu ma nefilħux għalxie raġuni biex il-parlament għaddej, għanna u koll l-issan l-Michael Farrugia li u anke l karmeru Abela li u żewġ ċermen tal-Komitati tal abozzi li fkas li jiena ma nkunx nistan kun prezenti jistaw jirreplejsi għaw li li u koll l-parlament għaddej. U għallura xolna u għallin naraw li għawnek jahdem u li kull ma jkollom il-ministri u jitpoġġa fu l-mejda tal-kamra, dina ija dik il-famuza mejda tal-kamra. So, Meta nisema u ministru jajt għan poġġi dokument fu l-mejda mm -hmm. tal-kamra. Mm -hmm. Li konna id-dokumenti partikolari li tkunu t tal-NNO, uh, rapporti anuali, pero jkonna u koll il-liġijiet -li, li kunu għadhom għabbozz. bot. So, Dawn ma jkunu xa għaddew. <laughs> da għadna rridu n U kif tista bil-Malti, u bl-Inglis. Iġifiri, il-liġijiet għandek section minnom bil-Malti, imbat innaħal naħal uħra bl-Inglis. U għallura meta t-namlu għek din tkun għadha ma liġi, dina ija l-ewel tkun l-ewel. għari imbat tiġi da' dokument, niddibattu għawnek, imbat murf kumitat, u kif ta' mill il-kumitat u ta' għaddim il-telet għari imbat s liġi. U dan u għapropju dakil bħal dokumenti li għanna Mm -hmm. fil-kamra tal-librerija ta' għana. Ta bil koll, ukoll mm -hmm. il-President George Vella li għati il-konsens tijaw bil-firma tijaw, lat per eżempju dawn u 20 tal-2020, en-act Employment Industrial Relations, Act kapitlu 452. Mm -hmm. U dak u kif il-liġi għaddet bil-firma ta' daw kollox oriġinali, bil-firma tal-Speaker Anġo Farrugia u tal-Clerk of the House Ray mm -hmm. Xekluna. Mm -hmm. Ray Xekluna kien għal numru kbir ta' snin Clark of the House, pero sa' spiċċa fl-aħħar ta' sena u propju f'dawn il-ġrani ta' tinlaħqu mara għall-ewwel darba bħala Clark of the House. Ġifieri f'waħda mill-logħol l tal-pajjiż, waħda mill u ukoll pozizjoniet fil-Parlament se tkun ukoll okkupata

Kif għanna ġodan il-parlament interessanti u li dik innaħa ija innaħa tal-oppozizjoni li tiħu pratikament sal kwazi nofs u ftit imbat jibdaw il-backbench tal-gvern u din innaħa ija innaħa tal-gvern. Dejjem għandek li l-Prim-Ministru ipoġi fuq dan is-sidġu partikolari ta' unnek, ġmir dan u għas-sidġu. ministru meta Iva, l-parlament il-ġdijt ta', me ħiva, ta dan u għas-sidġu tal-prim ministru uħdeħ il-deputy prime minister. Unba ġeneralment ikollok uh, il-ministri skont kif kun pala autorita. Uh, Innaħa l-ohra unba għanna l-istess il-sidġu facing il-prim ministru il-kap ta' l opposizjoni jgħu um, il-deputy leader u deputy speaker f'dan il-kas u għajin u ġeneralment kollok il-wip u deputy whip u koll. Un um bat il-komplement u ma deputati kif ikunu jixtiequ ipoġġu huma. Jiġifieri kulħadd jipoġġi fejn irid. Ġeneralment. Ġeneralment. Ikun hemm okkażjonijiet fejn il-kap tal-Oppożizzjoni pereżempju jkun hemm fajt tal-finanzi ikun jixtieq xatt tal-finanzi wara jew ikella tkun tal-qasam soċjali jkun irid nies resati ma' qasam soċjali. interessanti li hawnhekk ma jidħol ħadd ħlief id-deputati, il-Clark of the House u l-assistenti il-ħaddiema tal-Parlament. Pero emme għara għanna tlet siġijiet partikolari li f'dawn i bil-permess u ftit li jkunu advisors to the minister. Li ma jistawx iqomu minn posto u għal-ministru li jmur u jakirid parir minna. Ma jkunu at his disposal għawnek. U generalment jkun għaw xaħat dejjem f'dawn. Meta kollok liġijiet partikolari, jiva l ministru ġeneralment iġib persuna jew tnejn ċerament jew per sek jew inkella jkun xi ħadd f'awtorità, jekk qed sentit kemm l-awtorità. U jkunu preżenti hawnhekk. Jekk nitil hawn naqra żgħira l fuq, qed ninaraw kamera. Anna waħda tnejn 3. erba' ħamsa. Dawn huma il-television tal-Parlament. Jġifieri kull ma jingħaġġu dan il-Parlament illum jiġi televised, sound, għax jagħtu radio ukoll, u transcribed kollox. Jiġi transcribed kollox u mbagħad fil-librerija tal-Parlament. U għallura, il-nies jistaw jaraw dal il-parlament, jistaw il-parlamentari permets ta' televizjoni jew jisaw mawtru radio jew jidġu l-parlament. U l-parlament jistaw f'daw f'dawk il-sġijiet li għanna emfu u li taħtom u koll, fil fl ewwel fil lira jistaw u koll il-ġurnalisti. Mela ħafna drabi il-ġurnalisti jisegħu permets ta' televizjoni ta' radio, pero jek jiridu jkunu prezenti, jistaw jkunu prezenti u jiġu u għandhom il sejt taħħon propju. Min jirrit għawek? minn qabel? Iva, jirrit jisaqs jew deputat, jgħu ikalla lilli speaker, jiġi by identification, taħdi mis security taħt parlament, parlament, bat titla u si postok emmek. Pero min enfuq, ħatt la jista jieġbet ritratti, jew filmati, l titkellem, laħs taħt ċab xejn, ġast tisma u taħra biss, ħatt ma jista jieġbet jew jaw filmati, laħs titkellem, laħs waqt is seduta parlamentari. Jizxu ċirkustanzi li umbat, imbat il-speaker ikun jista jihu d-deċizjoni tijaw. Iġifiri, per eżempju, jaw seduta, jew jitlop li security biex dawk il-personi partikolari ma kunu ġġavu ruħom skont li standing orders jimxu il-barra, sakemm jieġa l-ordni fil-kamra u tkun tista tkompli il-seduta. il tan tanna għal-ohra, xinna? kolla m reservati għal poplu. biex kun jistaw jidju. Issa ta' dan il-parlament, il-kunċet ta' dan il-parlament huwa li jekk tinnota meta tħalt minn taħt, taħt għawnek jgħaddu n-nis. Mela aħna bħala deputati, dan il-parlament għandek n-nis tarak minn taħt u minn fuq madwarek. Ovvjament il-lum bil-medja jgħalawk minn kullim kien. għax dan u għal-parlament tal poplu il-poplu il deputati u deputati iridu jaħdmu għal-ġit tal-poplu mal Kif jħossok inti bil-qeda f'dan il-parlament minn dak il-qadim, dik il-binja qadima? Eh, jina forsi najdela storika. Emmek kellek kien kont ħossok isek diħaġa palazz. Ġifieri il-mixja lejn iċ-chamber kienet waħda ta' ċertu livell anka l-pittura, skultura, li għandek il tip kmamar li jem, ma kienu moderni, anzi, kienu mod partikolari. il chamber un bad kienet wisq intu jien, falta l-Ingilterra, falta l l-opposizjoni u gvern, Din iksar iktar semi-circle, iġeviri jisa k-għandek iktar mod kif inti ti provaġi pil-kompromess. Inklusiva. Iktar inklusiva. اثنين عندهم التايب تاعهم دين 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 البنيه يكتر وركبل تستخدم اكتر عندنا ال, ال, الاسبت موديرن عندك الاسبت التكنولوجيه الاخرى كانت تكتر كلاسيكا كانت تكتر سابيها في السينس سابيها بوت ارتستيكو برو مش البنيه مم. اللي تعمل البارلمنتاري اما شنو او واو از كوم دا ورك شنو كتر كوم دا باش تخدم ااا انكل فوتاسيوني واو بديك الكارد احنا نفوتاو إيه, ما اما xnajdu u kif nġibu ruħna u kif finalment nispiċaw biex il-liġijiet namlu ta' taġi tal-poplu malta għawċi. Xnid-debattu, xlima tibta mistoqsijiet namlu, kif iwieġbu l-ministri u ma iwieġbux, daħku l-level tal-parlamentari. Li naħseb li rridu nkomplu ntejbuħ, rridu nkomplu ntejbuħ billi naraw li id deputat il-parlamentari jinkompli jenata għax zdiedu il rizorsi l-Parlament Malti li konna research officers biex nkunu nistaw namlu ricerka biex ikunu nistaw nikdbu u jinkidbu speeches ta' ċertu livell u kwalità. Irridu laħqu kol ma dak li joħroġ mill-Unjoni Ewropea. Jiġifieri aħna għandna l-Foreign and European Affairs Committee li jrid jara dak li joħroġ mill-Ewropa u nadduħ mill-Parlament Malti jenna numru ta' komitati li ridu koli kollu specializzazzjoni, Public Accounts Committee, Social Affairs Committee, Family Affairs Committee, għandek għandek 13-14 komitati l-lum. Ifisser li deputati li tkun organizzati, li tkun jaxsepp li tġib ruħu b'tali mod ta' membru parlamentari li finalment li il ġit l-dan il-poplu man tawar. Interessanti ħafna. Finalment, li id dinija l-għala soluzjoni tal-pajis. Għanna f-demokrazija għandek l-ezekutif, il gvern l il l-parlament u l-ġudizzjarju, l-rati. U għallura, dawn it-tlieta jitċekjaw l-xuxin. Aħna rridu naraw li ġodan il-parlament u naħseb li taħt it meċija u kol fl-axħar snin tal-speaker Anġu Farrugia imxejna u kol għal dan l-aspet. Beda żmien speaker Dr. Lorenz Gonzi u baqamiexi u kol taħt speakers oħrajn Louis Gallia, Michael Frendo U naħseb li jemmek bdejna bil-komitati, bdejna naraw li l parlamenti kun iktar jinata iktar autonomija, finalment għaddejna mill-autonomija tal parlamenti l-lum għandek il-parlament li biss għandu is-seta li għaddi l imma għandek numru ta' personalitajiet li jir-respondu lejn il parlament u se dikanta t-izdiet. Per eżempju, għandek l-ombudsman, li jir lejn il parlament mux ministru għandek l-standards commissioner, għandek l-NEO, l-auditor. U jina naħseb li għalix dawn iġu elettu kol bżewx terzi, bżewx naħat tal-kamra. U jina naħseb li danu importanti għal-parlament. Li nkomplu naraw, li ħafnik tar autoritajiet, jew persuni li taċertu li velf pajizna li jihdu ċertu tiġizjonijiet, jirrispondu mux lejn ministru, ikum ikun fil-gvern u min ikun il-ministru, imma lejn il-parlament malti. bix għossu ktar autonomu u jamer xogħlu kif għandu dejjem jamer. Ovvjament jiddependi minna il-parlamentari kem natu saħħa l-dawn l-uffiċi. Issa ovvjament, leja sena diħla dan il-parlament, xaj kollu deċizjoni toħran gbar xiamel. Foston, wahda minnom, ija lazla tal-prezident ta' Malta. Konsan saqsik fuq ek? Li propju il president ta' Malta irritin jintazel minn dawn il bankijiet minn dawn il-deputati eletti u għall għal darba suppost irridu naraw li il-president let u minu imini ikolla z terzi tal-kamra ġiviri trit, z-zewċ naħat jaqblu. U nispera. Nissa, memx ftejim, leqa, min nissa naħseb jibdew dawn il-ġranet li ġejjien il konsultazzjoni tal-li il-president għadu, il-president għatwali, Giorgio Vella li għandu sal-axħar ta' marzu, peroni njena naħseb li bidu ta' frar ximkien dak-izminijiet jibda jkonna id-deċizjoni jew inkella xamma ta' min se jisir il-president il-ġdid ta' pajjiżna. Issa saqsik domanda x'inhi il-proċedura jekk ma jkunx hemm ftejin fuq il-president. Hija ċara li mbagħad jekk ma jkunx hemm żewġ tajt sit sempliċi, u ovvjament il-gvern għandu il-maġġoranza u allura mbagħad isir il-lisem li kun trassaq minnaħa jew jkun jixtieq in tal-gvern. Però l-inqas ikun hemm l-approach, ikunem mm -hmm. il-tentazzjoni li wieħed jipprova jsib dak l-isem li jaqqat il-poplu malti waċi fl-imkien. Ġifri jek l-oppozizjoni ma jaqbelx fuq persuna. Għandek vot. it vot, mbatt it-tilet vot jek tibqa ma jisur ġer, terzi bil-maġoranza sem. Ġifri xorta. Eħax, inti ma t-seċkollok stalemate. Finalment, jek l-oppozizjoni għal xirraġuni tibqa tajt le, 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 le dan il-pajis li kollu way out, jista jkun l leta l-oppozizjoni għal dak il-persuna raġunijiet, pro dak jara ħumbat il-poplu malti għawċi mbarra. Imma jekk li sem ikun tajjeb l-oppozizjoni tibqa tajt kontri, dak il-persuna jissi il-gvern jkolla il-maġġorzju. Palma sar fċirkustanzi oħrajn f'pajis.